رغبة أكثر. Waqt perspettiva illum. Tensjonijiet bej komunitajiet Eritrej fl-Olanda. Refuġjati Ukreni fil-Polonja. Il-bidwi Tunezin li qed jipprova jeleb in-nixfa f'pajjiżu. Il-Palestinjani ta' Gaza li qed jippruvaw jgħixu f'nofs gwerra. Iżda nibdew bir-rakkont ta' tabib Palestinjan li qed jipprova jsalva il-ħajjiet fi sptar. Waqt li l-politiċi jitkellmu l-komunità internazzjonali tipprova tifhem x'inhu jiġri bit-tama li jintlaħaq ftehim ta' waqfim mill-ġlied ma jdumx, is-sitwazzjoni f'Gaza tkompli tmur lura. Ibatu tfal, ibatu l-innoċenti. It-tabib Ahmed Mograbi jispjega x'inhu jiġri fl-isptar Indoneżjan li hemm f'Rafah. Dik li aktarx jekk ma jkunx hemm żviluppi tkun il-mira li jmiss tal-militar Iżraeljan fi gwerra li issa ilha għaddejja minn tmiem is-sena li għaddiet. Hello my friends, how are you? We are here in Rafah at which called Indonesian Hospital. My friends, say hello. Hello. Hello everybody. We are still working. We are still working. This is Indonesian Hospital. We managed to get some patients who need complex surgery. So we'll be working until the last moment here. And we will see by next week my family will be evacuated actually to Egypt, alhamdulillah. Today actually we managed to put my family's names on the list. By next week I hope they can make it and evacuate to Egypt. Say hello to Rawan. Situation here in Rafah is catastrophic. There is no electricity, no clean water actually. I managed to get this good internet by the way because I'm at the hospital and we have a generator here. See, the hospital is not completely furnished and it's okay. Yeah, I'll keep you updated my friends. You are there my family. I love you all actually. I love you all. You supported me always. You give me strength and yeah, I love you all like my family there. Inshallah we'll be in touch. I'll keep you updated about my life, about my daily work, about my tent by the way. I guess all of you have seen my tent where I'm staying, where I'm sleeping. Yeah, it's tough life here. It's very hard. Here it's a populated area, more than 1.5 million in very small area, and you can guess what is the condition here. Yeah, it's difficult. Sadan it-tant il-politiċi jibqgħu jitkellmu u Iżrael u l-Ħamas jibqgħu imqabdin f'xulxin. Il-ħajja għal Inas Albaz għalliema minn Gaza saret tfittxija kontinwa għall-ikel u xorb għall-familja tagħha. Iċ-ċirkostanzi li tiddeskrivi bħala id-disprati fil-kamp ta' rifuġġjati tal-Alxati madankollu jispirawha biex tipprova telep il-monotonija bi kwalunkwe mod possibbli. F'dan il-kamp li jinsab fiż-żona ta' Rafah fin-nofsinhar ta' Gaza qed jgħixu madwar 1.5 miljun Palestinjan li evakwaw minn djarhom minħabba attakki fuq iż-żona fejn kienu jgħixu. Inas Albaz mhix taħli ħin. Tajt li qed tallem lit-tfal tagħha il-Korean u l-letteratura. Qed tallilhom ukoll Ingliż bażiku. Bħala l-liema tajt li hija determinata li l-edukazzjoni ta' wlieda tibqa' tissaħħaħ irrispettivament miċ-ċirkostanzi li qed jgħixu fihom. Emozzjonata tispjega kif kuljum tabbat wiċċha ma' battalja biex tkun tista' tajjexhom bil-provvisti limitati ta' ikel u xorb u mingħajr wisq riżorsi biex tkun tista' ssajjar. Tajt illi kellha tinsa l-kapriċċi bażiċi biex tiffoka fuq familta, partikolarment biex issib l-ikel. I forget myself. I forget as I'm a woman. Ines tajt li reċentement irnexxila takkwista ċilindru tal-gass. Akkwist fenomenali li fiċ-ċirkostanzi jippermettila li ttejjeb il-ħiliet kulinarji tagħha.
mingħajr il-perikli li jikkawżaw in-nirien u tħaħen meta hija tkun qiegħda issajjar fuq ġewwa. Tqis kollox madankollu tajt li hija waħda mill-fortunati mill-xurtjati. Din il-familja, pereżempju fit-tramuntana ta' Gaza, qed tiekol il-weraq tal-kaktus minħabba illi l-ikel u x-xorb hawnhekk ukoll huma skarsi. Marwan Al-Awadeja jgħid li anki t-tfal żgħar qed jieklu l-kaktus għax m'għandhomx provvisti bħal ħalib, laħam u bajt. Skont in-Nazzjonijiet Magħquda, madwar kwart tal-popolazzjoni fil-medda ta' Gaza hija qrib illi tmut bil-ġuħ. It-tibdil fil-klima qed iħarbat ħajjet il-bdiewa u fil-Mediterran aktarx l-aktar li qed iħossu n-nuqqas tax-xita huma. Ħasan Ċetuwi huwa bidwi Tuneżin. Omru żmienu jikkultiva l-għelliq tiegħu. Ilu mindu kellu 12 sena hekk. Illum jgħod 64 sena. Snin bla xita daqs dawn l-aħħar 10 ma raqat f'ħajtu. Issa ddeċida li jibda jesperimenta billi jirrikorri għal metodi l-antiki. Lan u li kollu moħħ matul is-sena kollha. Is-sena li għaddiet Ċetuwi tilef kollox. Kollu riżultat ta' mewġiet qawwija ta' sħana u tan-nixfa. L-esperiment ta' Ċetuwi jinvolvi t-taħlita ta' varjetajiet differenti ta' żrieħ tal-qamħ. B'din it-taħlita jirnexxilna niksbu l-qamħa tipika Tuneżina bħall-antiki, dik li tikber fl-għelliqi. Tant hija b'saħħitha u reżistenti li kapaċi tina aktar minn darba matul l-istaġun. Hija soluzzjoni strateġika. Ċetuwi jemmen li l-esperiment tiegħu ma jistax ikun replikat kullimkien, kemm minħabba l-klima kif ukoll minħabba t-tip ta' art. Ir-razzett ta' Ċetuwi jinsab f'Borġ Al-Amri, fit-tramuntana tat-Tuneżija, reġun li għal mijiet ta' snin kien imantni l-bqija tal-Mediterran bil-qmuħ li kien ikabbar. Ċiviltajiet sħaħ, minn Kartaġni sa Ruma antika. Illum iżda t-Tuneżija timporta l-qamħ, mhux bħal qabel. In-nixfa waslet biex ir-riservi tal-ilma naqsu sostanzjalment u l-bdiewa m'għandhomx biex jaħdmu. L-emejjel tagħhom qed jispiċċaw jinħarqu bix-xemx tiżreġ u bis-sħana kbira li qed tagħmel. Ċetuwi qed jittama li bl-esperiment tiegħu l-ħsad ma jkunx ristret biss għax-xhur tas-sajf u l-għelieqi tiegħu jkunu kapaċi jtuħ qamħ anki fl-aktar snin diffiċli u nixfa. L-esperti tal-bidja fit-Tuneżija huma kemm xejn xettiċi li l-esperiment se jaħdem. Jgħidu li l-qmuħ Tuneżini dawk l-antiki waħedhom mhux se jirnexxilhom iħarsu lejxin tal-bidwi Tuneżin mit-tibdil fil-klima. Wara kollox, il-qmuħ il-moderni huma aktar robusti u joffru ħsad bil-bosta. Madankollu, Mohammed Rajabija, mill-Laqda Agrikola tat-Tuneżija, jemmen li m'hemm xejn ħażin li wieħed jesperimenta, anzi jaf joħroġ il-ġid u jaqbel ma' Ċetuwi meta jsostni li l-esperiment tiegħu jaf jaħdem f'reġun partikolari tat-Tuneżija taħt kundizzjonijiet speċifiċi. Ċetuwi jinsisti fuq l-esperjenza li huwa għandu u fuq l-arfien il-ġdid tax-xjentisti biex flimkien joħorġu biżrieraħ u b'varjetajiet li jkunu aktar reżistenti għal klima li fil-Mediterran qed issir dejjem aktar diffiċli. Gdansk fil-Polonja. Andrii Nonka għandu 15 sena u joħlom li jsir boxer. Andrii huwa Ukren minn Kharkiv. Ilu hawn sentejn kemm ilha li bdiet il-gwerra wara l-invażjoni Russa ta' pajjiżu fi frar 2022. Kien ħarab ommu, missieru baqa' l-Ukrajna jiġġieled. Andrii mhux waħdu hawnhekk. Ta' madwaru fil-ġim kważi kollha Ukreni, imma mhux kollha daqsu, mhux kollha ħbieb. Tak szybciej to poszło, szybciej dojrzałem. Ja tak myślę. Andrii jemmen li f'dawn is-sentej li għaddew kellu jikber ta' malajr, mifrut mill-ħbib tal-qalb u minn ħafna minn rabatu. Is-sħubija f'dan il-ġim għenitu joħroġ aktar minn qoxortu, għamel ħbib ġodda, irnexxielu jibqa' fit-triq it-tajba lil hinn mill-vizzji li daħal għalihom ħaddieħor. Tejjeb il-ħakma tal-Pollak, li l-sin li jismaw jitkellem fit-toroq ta' Gdansk. Jistqar li din kienet l-akbar sfida li kellu minn duwa sal-hawn. Jaf li l-Polonja mhux daru, l-Ukrajna tibqa' daru, imma għall-inqas bil-Pollak li jaf jinqeda. Sentejn wara l-invażjoni hemm mal-165,000 żagħżugħ Ukren fil-Polonja. Għandhom bejn 13 u 18 sena, il-koll irreġistrati bħala refuġjati.
Il-biċċa kbira jinsabu hawnhekk fi Gdansk, belt li tifrex fuq il-baħar. Il-gwerra hawnhekk tinħass il-bot. Bandri u sħabu jinġabru fi stabbiliment jew ieħor biex jilagħbu biljards, table tennis u logħob xort oħra. Hawnhekk jiltaqgħu ma' żgħażagħ Ukreni oħrajn u ma' Pollakki daqshom. Bardzo duża część młodzieży płynnie w ogóle mówi po polsku. Dustin Suski huwa psikologu. Isegwi lil dawn iż-żgħażagħ u jinnota kif jippruvaw jgħixu żżożija bħal żgħażagħ normali oħra. Għal-bidu kien hemm ftit tensjoni bejn żgħażagħ Pollakki u refuġjati Ukreni li qishom daħlu fit-territorju tagħhom, iżda bil-mod l-affarijiet irranġaw. Draw jgħixu flimkien. It-tensjoni naqset, iżda huwa ovvju li għal Andrii u żgħażagħ Ukreni oħra din tal-Polonja hija biss fażi, jgħid il-psikologu. Isa kamra ta' stennija tistenna dan iż-żmien jgħaddi sakemm jasal il-mument li tmur lura. Denis Brozlavski bħala Andrii għandu 15-il sena. Huwa minn Odessa, belt port fl-Ukrajna illi tixref fuq il-Baħar l-Iswed. Denis jistqar li għadda minn momenti ta' tbatija u depressjoni. Kien joħroġ waħdu. Issa qed iħossu aħjar u joħlom fil-mument meta jkun jista' jmur lura l-Ukrajna. Min-naħa l-oħra, Darja Vinohradova għandha 17-il sena u ma tridx tmur lura Kharkiv. Avolja l-ġenituri tagħha għadhom hemm, belta illum infarka u m'hemmx futur is-sostni. Lura għal Andrii jaf li jista' għandu 15-il sena, jaf ukoll jekk imur lura jkollu jiġġieled. Avolja taħt l-età tal-lieva. Imma dan ma jinkwetaħx, jibża iva, iżda jqisu dover. U għalhekk ma jiddejjaqx jidħol volontier, għax ikun qed jipproteġi lill-artu. Il-psikologu Suski jemmen li d-dilemma li għandhom dawn iż-żgħażagħ hija waħda naturali illi anki l-adulti jkollhom. Niġġieled jew ma niġġielidx, immur lura jew le. Refuġjata oħra, storja oħra. Marharita Ċikalova għandha 16-il sena ukoll Ukrena. It-trauma li għaddiet minna sentejn ilu fil-gwerra qed tipprova teleba fuq il-palk. Marharita hija minn Kherson. Tirrakkonta kif l-ewwel xarejn tal-gwerra qattethom f'kantina momma biex tevita s-soldati Russi li kien irnexxilhom jidħlu u jieħdu f'idhom dik li kienet belta. Imbagħad ħarbet l-ewwel lejn il-Moldova, imbagħad lejn ir-Rumanija u issa tinsab il-Polonja fi Gdynia. Bħal Andrii wkoll qed titgħallem il-Pollak, bħalu wkoll il-ħbieb huma ftit. Mill-Ukrajna batula ritratt tal-appartament fejn kienet tgħix momma mġarraf bil-bombi. Brejt nibki tistqar, għax prattikament lift kollox, ma fadal xejn. Imbagħad skoprit it-teatru u l-palk. F'din ir-rappreżentazzjoni li qed ħejji ruħha li se tkun qed tinterpreta l-karattru ta' Roxelana, tfajla Ukrena li għexet sekli ilu u li nħatfet minn soldati tal-Imperu Ottoman. Fil-ħajja reali Marharita ma nħatfitx, iżda bħal Roxelana wkoll qed tgħix il-bot minn dara b'mod sfurzat. Laqa li suppost kellha tkun paċifika bejn membri tal-komunità Eritrejana residenti l-Olanda intemmet b'attakk vjolenti hekk kif gruppi rivali nfexxew jiġġieldu fit-toroq ta' The Hague. Il-ġlied faqqa bejn fazzjonijiet rivali li huma lejali lejn il-Gvern Eritrejan u dawk li huma kontra l-Gvern. Diversi karozzi u vetturi tal-pulizija nataw in-nar il-biċ-ċentru tal-belt fejn kienet qed issir il-laqa. Bix-xhieda li ħadu l-filmati tax-xeni kaotiċi juru diversi gruppi ta' persuni jagħtu n-nar lill-karozzi u jwadbu oġġetti lejn il-pulizija illi użaw il-gas ta' dmugħ biex jikkontrollaw il-ġlied. Fi stqarrija pubblikata online mis-Sindku ta' The Hague inħarġet ordni ta' emerġenza filwaqt li saħħet il-preżenza tal-pulizija wara li bdew jiġġieldu gruppi favur u kontra l-gvern. Dawn iż-żewġ gruppi ta' spess jispiċċaw jiġġieldu kontra xulxin.